Fit-tieni kwart ta' din is-sena bej April u Ġunju, in-numru ta' turisti f'pajjiżna laħaq is-86% tal-livelli tas-sena ta' qabel il-pandemija. Dan ħareġ fi stħarriġ li sar mill-Assoċjazzjoni Maltija għall-Lukandi u Ristoranti l-MHRA li fih ħarġu ċifri ta' kemm kienu mimlijin il-lukandi u l-istabbilimenti turistiċi f'pajjiżna matul l-ewwel nofs ta' din is-sena. F'dan il-perjodu, in-numru ta' turisti fl-akkomodazzjonijiet turistiċi f'pajjiżna laħħaq il-75% tan-numri li ntlaħqu fl-2019. Dan hekk kif bejn Jannar u Ġunju li għadda kien hawn aktar minn 900,000 turist f'akkomodazzjonijiet turistiċi ta' pajjiżna. Fl-istess perjodu tal-2019 kien hawn 1,200,000 turist. Minn dan ir-rapport ħareġ kif bħalissa turist f'pajjiżna qed jonfoq medja ta' €109 kuljum fil-lukandi li huwa ftit inqas minn dak li kien ġie rreġistrat fis-sena ta' qabel il-pandemija. In-nefqa bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena kienet ta' kważi €670 miljun. Dwar dan tkellimna ma' Rejfil Aloysio mill-kumpanija Deloitte li ħadet ħsieb dan l-istħarriġ. Ir-riżultati li rajna jew ir-risposti tas-surveys li rajna l-Lulju Awwissu huma pożittivi. In-nies bażikament qed naraw li jistgħu jkunu aħjar minn quarter two. Naħseb li żjed sfida, ma ovvjament hija xi ħaġa out of our control li għandha x'taqsam ovvjament mal-cancellations u li qed isiru mħabba affarijiet li huma relatati ma' affarijiet tal-aviation industry. Fir-rapport ħareġ ukoll kif fit-tieni kwart tas-sena ir-rata ta' okkupanza fil-lukandi ta' 3 stilel kienet ta' kważi 79%, fil-lukandi ta' 4 stilel kienet ta' kważi 82% u fil-lukandi ta' 5 stilel ftit iżjed minn 62%. Il-kap eżekuttiv tal-MHRA Andrew Aġus Muscat sa kif hemm irkupru b'saħħtu f'dan is-settur iżda hemm ukoll sfidi ġodda. Rajna li matul l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena ir-recovery kienet waħda steady. Qegħdin naraw ukoll li anki matul ix-xhur tas-sajf hemm recovery li tidher li qiegħda fit-triq it-tajba, ovvjament għadna ma rbaħniex il-battalja, jidher ukoll li hemm sfidi ġodda apparti minn dawk l-esperjenzajna tal-pandemija. Għandna sfidi ġodda speċjalment dawk marbutin mal-konnettività, jiġifieri l-ajruplani li jiġu lejn gżiritna. Il-President tal-MHRA Tony Zara tkellem dwar il-bżonn li kull min jaħdem fis-settur turistiku jiġbed ħabel wieħed biex is-settur ikun sostenibbli u aktar innovattiv.